Il-Ministru tat-Toroq u Traffiku Aron Farrugia li għajt li juża r-rota sabiex jivvjaġġa minn posta l ieħor ta' Sikwit insista li t-toroq f'pajjiżna mhux siguri biex issuq ir-rota fihom. Dan saħħu wara li kien mistoqsi minn Net News jekk jaħsibx li t-toroq li huwa nnifsu responsabbli minnhom u li ilhom taħt ir-responsabilità ta' Gvern tal-Labor kważi 10 snin u mhix siguri għaċ-ċiklisti. Hemm postijiet illi inti tħossok komdu u tħossok safe tissuqhom, jiena nsuq ġieli anke taċ-ċirkewwa ġifieri, hemm postijiet tajt isma' x'ħan nagħmel. Naqsam le ġifieri iva. Nifhimhom il dawk għandi laqgħa magħhom għada wkoll ħammur magħhom indur daqsxejn bir-rota. Iżda fil-waqt li qalilna li għandhom pjana għal toroq aktar siguri, għal darb'oħra ma qalilniex xi pjanu. Għandna pjan, again, nixtieq nħabbru fil-jiem ġejjin. Waqt il-konferenza li kien għadu kemm indirizza ftit qabel il-Ministru ħabbar illi qed jikkonsidraw illi jiġu introdotti kameras tas-sigurtà mat-toroq bilan illi l-karozzi tal-linja jkunu puntwali. Net News staqsa lil Farrugia fejn fi ħsiebu jinstalla dawn il-kameras bil-Ministru jisħaq illi se jagħmilhom fost oħrajn fejn jipparkjaw tad-deliveries. Dawk is-CCTVs ħajjnuna biex tal-linja ma tiqafx toqgħod tistenna l dak li jkun jerġa' jidħol fil-karozza u jimxi imma jkunu mod ta' kif naraw li tal-linja tkompli timxi mir-rotta tagħha. Matul id-diskors tal-budget tal-2023 li għamel it-tnejn il-Ministru Clyde Caruana intqal illi biex jiġi evitat it-traffiku ta' filgħodu qed jiġi kkunsidrat illi ċertu servizzi ma jitħallawx joperaw qabel id-9 ta' filgħodu. Mistoqsi li huma dawn is-servizzi Aron Farrugia qal illi din qed trid tiġi diskussa. Ħanibdew diskussjoni nazzjonali flimkien mal-stakeholders kollha. Intant, wara li l-Gvern tal-Labor nefa 420,000 euro biex preżenta l-idea tal-metro fi Pjazza Tritoni, wara illi l-Ministru Farrugia qalilna li l-istudju mwettaq mill-kumpanija Arop huwa doable u wara li l-Prim Ministru Roberta Bela qalilna li l-istudji biex jaraw il-proġettu x'vijabbli għadhom għaddejjin, Net News staqsa lill-Ministru Aron Farrugia kemm qed jiġu jiswew dawn l-istudji tal-metro għaliex fl-estimi tal-budget ma kien hemm ebda ammont allokat għalihom. Il-metro bħalissa qed nagħmlu studji biex naraw il-financial feasibility tal-metro stess, jiġifieri wara l-istudji tekniċi li għaddewlna l-Arab. Issa dak il-mudell x'inhu dak feasible għal pajjiżna, x'inhu dak illi pajjiżna jiflaħ. Dawk huma l-istudji mal-esperti li qed nagħmlu tajtkom trasparenza. La darba dawk ikunu lesti noħodhom il-Kabinet tal-Ministri u ma il-Gvern jiddeċied minn hemmhekk. Però d-domanda tiegħi qiegħda kemm qed jiġu jiswew dawn l-istudji, kemm hemm budget allokat għal dawn l-istudji għax fl-esti mhumiex. Mela, nista' ngħidlek illi l-istudju illi bħalissa għaddej jiswa madwar 100,000 euro. U sakemm għaddej dan kollu l-poplu għadu mwaħħal fit-traffiku aktar minn 500 miljun euro li ntefqu fit-toroq tagħna. Iżda soluzzjoni għal vetturi li dejjem jiżdiedu għad m'hemmx. 65 karozza ġdida l-bieraħ, 65 vettura ġdida illum u 65 oħra għada. U 10 snin wara il-Gvern tal-Labor għadu qed jiddiskuti.